Deċiżjoni li ttieħdet mit-tmexxija taċ-ċentri tas-saħħa qajmet rabja fost l-impjegati u diversi persuni li għamlu użu minn dawn il-postijiet. Nhar hekk kif l-awtoritajiet tas-saħħa fl-aħħar jinbagħtu ċirkolari uffiċjali biex fost oħrajn jitneħħa b'mod immedjat kull simbolu reliġjuż minn dawn iċ-ċentri tas-saħħa. Aħbar li ġabet magħha furur enormi, tant il-Ministru Chris Fern spiċċa daru mal-ħajt u kellu jagħmel U-turn fuqha. Fiċ-ċirkolari li Net News kiseb kopja tagħha minn persuni mweġġa, din id-deċiżjoni li ttieħdet mingħajr konsultazzjoni jingħad hekk. Kull oġġett jew stampa reliġjuża bħal santi moħla mal-ħajt għandhom jitneħħew hekk kif il-klinika hija entità tas-saħħa u nqisu lil nfusna bħala soċjetà multikulturali. B'hekk din l-ordni kellha ġġib fi tmiema tradizzjoni antika fost impjegati taċ-ċentri tas-saħħa li kienu jħobbu jħallu xi salib santa jew oġġetti reliġjużi oħra sabiex jigwidawhom fil-qadi ta' dmirijiet delikati u prezzjuzi tagħhom b'rizq il-pazjenti. Deċiżjoni li kellha ġġib fi tmiema wkoll tradizzjoni antika li l-impjegati jarmaw statwi jew xenari reliġjużi għal okkażjonijiet partikolari bħall-istatwa tad-duluri jew il-maxtura bil-bambin fi żmien il-miliet. Il-Ministru Chris Fern f'paniku rtira d-direttiva wara li l-Gvern inkixaf minn Net News. Huwa ħareġ jgħid li ma kienx inkonsultat u nsissa li ma qabilx ma' din id-deċiżjoni meħuda mill-Primary Care. Huwa saħaq li jordna li ċ-ċirkolari tiġi revokata immedjatament. Iżda ma qalx għaliex ħalla din l-ordni toħroġ. Mhux magħruf lanqas minn se jerfa' r-responsabilità ta' din id-deċiżjoni.